Rosjen Kutajjar għandha tirreżenja u Robert Sabela għandu jitbiet mill-kultura li daħħal Joseph Muscat, kultura tal-pjaċiri. Hija din id-dikjarazzjoni ċara li jagħmel l-editorjal tal-Malta Independent nhar il-ħadd li għadda meta kritika b'saħħa l-aħħar saga li daħal fiha il-Gvern Laburista. Bl-editur ifakkar kif Rosjen Kutajjar naqset milli tiddikjara t-dħul tagħha mill-ġob li kellha mal-ITS. Tant li ftit tal-jemilu l-Awditur Ġenerali iddiskriva dan l-istess impjieg bħala wieħed fraudolenti u irregolari. L-editur jinsisti li Kutajjar kellha tirreżenja minn membru parlamentari u l-fatt li r-reżenja ma waslitx tur li dan huwa kapitlu ieħor ikraħ fl-istorja tal-politika Maltija. Irrispettivament mill-fatt li rreżenjat mill-Partit Laburista, l-Independent tajt illi dan mhux biżżejjed għax il-politiċi għandhom ikunu eżemplari. U fl-aġir ta' Kutajjar ma hemm xejn eżemplari. L-editorjal spjega wkoll kif mir-rapport tal-Awditur Ġenerali joħorġu żewġ punti interessanti. L-ewwel punt huwa dwar il-prassi żbaljata li l-backbenchers jingħataw impjiegi ta' konsulenza. Din ħaġa li ġiet kritikata ħafna drabi. Hekk kif dawn l-impjiegi jmorru kontra l-prinċipju fundamentali ta' differenza bejn ix-xogħol tal-Gvern u l-impjieg parlamentari. Pero jixet li l-Gvern ta' Robert Sabela ma tallem xejn minn din il-kwistjoni ta' Rosjen Kutajjar kif propju 3 jiem ilu l-backbencher Omar Farrugia inħatar il-karika ta' Chairperson ta' Sport Malta. It-tieni punt li qajjem ir-rapport tal-Awditur Ġenerali huwa li l-membri parlamentari m'għandux ikun protett bil-persekuzzjoni u allura ma jistax ikun hemm limitu ta' sena biss sakemm wieħed jipproċedi kontrihom minħabba ksur ta' etika. Intant din il-polemika tal-ġob li jingħatat Kutajjar spiċċat tema wkoll ta' diversi karikaturi, inkluż fil-gazzetta Il-Mument u fl-Independent stess, il penġieta bħala gradwata tal-ITS li s'issajjar ma jalata.